Ekklewel net nixtieq ngħid li meta qal dak il-kliem li aħna smajna minn San Mark kienu biss fdi d-disċipli. U rranġom għaliex qallhom tidu tmorru d-dinja kollha ix-xandru l-bxara t-tajba. Il-ġob tagħna wanqas qiebes għax il-mulej tagħna dan in-numru kollu u li qalilna u li għajdilna morru f'Malta kollha xandru l-bxara t-tajba. Allura x-xogħol tagħna huwa ftit inqas li beżżana milli ta' ħadd ieħor. Hekk imma li xtaqt naqsam magħkom huma erba' punti li dan l-aħħar hekk ħassejthom li huma dawla lija u se naqsamhom magħkom. L-ewwel nett, x'inhu speċifiku falla kif ġie ppreżentat mill-mulej Ġesù. Li hu speċifiku hu li l-bniedem huwa fiċ-ċentru ta' Alla l-imbierek. Fir-reliġjonijiet l-oħrajn Alla hu ċ-ċentru tantu veru li aħna rridu mmorru għandu. Ma nafu l-ebda reliġjon oħra li juġi għandna. Menti fir-reliġjon kif ippreżenta Kristu li ben talla li sar bniedem. Li ben talla li miet għalina. Li ben talla li ħallinna l-Ewkaristija. Mela dan huwa hekk xi ħadd jistaqsikum m'għaliex, ir-raġuni hi għaliex il-bniedem qiegħed fiċ-ċentru tal-imħabba ta' Alla l-imbierek. It-tieni riflessjoni hekk li kont għamilt hija Ġesù għalfejn ġie fid-dinja. U Ġesù ġie fid-dinja biex jurina kif iħobbna l-Missier. Kieku ħallilna biss il-kelma Alla jħobbok, konna mpoġġu f'Alla l-imbierek il-messaġġ li aħna lil Sidina Ġesù Kristu se nittrattaw l-imħabba tiegħu bħalma nittrattaw l-imħabba ta' xulxin. Ġi li smajtu l-xuħud jgħidu imma x'għamiltu lill-Alla jiena, għaliex imrat? Għaliex aħna mpattuha u naħsbu li Alla jpattija. Pereżempju, il-maħfra jiġi xi ħadd għandek ma nafx kemm il-darba forsi jkun er l-istess ħaġa u jgħidlek min jaf ħafirlix. Min flok jgħid grazzi tal-li ħfirtli. L-istess għaliex il-maħfra jekk ma naċċettawx dak li qalilna Ġesù nibqgħu impoġġu fuqu dik li hija l-esperjenza personali tagħna. Ħaġa eżgħira, il-biraħ tlula kont qiegħed għall-funeral ta' dak li qatluh. Ma kellix naqsam għal-lezzjonijiet jiena qaddist, ma kellix naqsam huma żluhom. Waħda mit-talbiet kienet mulej nitolbu għal dak li jagħmel dan l-att, ġifieri li qatel lir-raġel ta' dik il-mara u missier l-oħrajn, nitolbu li inti tagħtihom ukoll il-paċi u l-kalma fil-ħajja tagħhom. Ma rridx inkun, ma naħsibx li kien ikun hemm ħafna mhux insara li jagħmlu din it-talba. Ma naħsibx. Allura t-tieni waħda hija li biex ngħid li nħobb nara Kristu kif ħabb u jiena nipparaguna l-imħabba tiegħi ma kif ħabb Kristu, mhux ma kif jgħid li moħħi. It-tielet ħaġa tiġi l-Knisja. Il-Knisja l-mulej ħalli hemmhekk biex l-esperjenza li kellhom dawk li kienu jgħixu fi żmien Kristu tiegħu illum u f'kull post tiġi għandhom permezz tal-Knisja. Kemmu sabiħ li aħna nlaqgħu lin-nies li jiġu għandna mhux mal-Knisja biss u nifqgħu hemm. Il-Knisja hija biss passaġġ biex aħna niltaqgħu ma' Ġesù. Jiġifieri dejjem araw li l-evangelizzazzjoni kollha li jkollna tibda u tispiċċa f'Ġesù permezz tal-Knisja x'u mbagħad hemm ġertu valuri li l-mulej irid jagħtina permezz ta' ħadd ieħor fil-Knisja. Tafu li kull grazzja li nirċievu aħna dejjem irridu nirċievuha mingħand ħadd ieħor. Jekk jien sir tisqof ma ħaddtix jiena, ħadd ieħor tajjeli
jekk jien ammur inqer, mhux jiena ngħidlu mulej aħfirli, il-grazzja jagħti jiena permezz ta' ħadd ieħor. Għax kien jaf il-psikoloġija tagħna alla l-imbierek li għandna bżonn nisimgħu u naraw u nħossu il-grazzja dieħla ġewwa fina. U l-aħħar mument hija fuq bażi personali ħanpoġġiha hekk li aħna ma nistgħux neqfu biss billi nagħtu l-glorja lill-Alla. Aħna l-iktar li rridu nimmiraw biex inkunu il-glorja tal-Alla. Not just to give glory to God, but rather to become God's glory. Xi ħaġa kbira. God's glory jiġifieri meta ngħidha bħala paragun, ngħidha hekk jiena ikun hemm mom u tiġi t-tifla u tgħidilha ma kemm għandek make-up sabiħ llu, kemm għandek libsa sabiħa, hemmhekk tkun qed tagħtiha glorja. Meta mbagħad l-omm tibda tara li t-tifla qed tagħmel dak li għalmitha hi bħala valuri, hemmhekk tibda tiftaħar bit-tifla. Għax it-tifla saret il-glorja tagħha tista' tiftaħar biha. U aħna l-istess, aħna l-mixja tagħna hija profonda. Lill-mulej jibda jgħid, ara ftit Pawlu qed jipprova ikun il-glorja tiegħi, qed jipprova jimitani. Din hija il-veru messaġġ ta' Ġesu. Biex mixbija tal-Alla permezz ta' Ġesu bid-dnub tagħna li konna tlifna għandna tfixkil ġewwa fina, nerġgħu inkunu uliet Alla l-Missier, dak li għallimna Ġesu.